Mijiet ta' tfal pajjiżi u lingwi differenti b'xi ħaġa li taqadhom dik li l-kol jgħixu fid-djar residenzjali madwar id-dinja. Dan kien is-sentiment waqt turnament tal-futbol bl-isem ta' Hope for Mondial li sar f'Warsaw il-Polonja bis-sem ta' tfal taħt is-16-il sena li jgħixu fid-djar residenzjali minn diversi pajjiżi madwar id-dinja. Grupp ta' xarti tfal minn Dar San Josef fil-Ħamrun ingħataw l-opportunità permezz tas-sostenn mill-Ministeru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal biex jieħdu semm ukoll f'din il-kompetizzjoni barra minn xtutna. Waqt li żorna residenza tas-sajf ta' Dar San Josef f'Birzebbuġa fejn kien hemm ukoll dawn it-tfal tkellimna mal-koordinatur tagħhom Father Louis Mallija li wkoll id-direttur tar-residenza. U stqar li permezz tas-sostenn mill-gvern dawn it-tfal kellhom waħda mill-isbaħ esperjenzi tagħhom fejn ukoll bnew biberiji ma' tfal minn madwar id-dinja bistejjer simili għal tagħhom. Iktar ħaġa sabiħ li kien hemm konna ħafna mijiet ta' tfal u s-sentiment kien li dawn it-tfal kollha jappartienu għal isu common story, ġifieri li qed jgħixu fid-djar residenzjali, tara l-ferħ fuq wiċċhom, in-nies ta' magħhom inkluż aħna l-entużjażmu li dawn it-tfal ikollhom l-opportunitajiet kollha li jixraqilhom. Father Louis qal li dan kollu jindika kif madwar id-dinja id-djar residenzjali huma post sabiħ ħafna li huwa alternattiva fit-trobbija ta' tfal. U żied jgħid li wieħed mit-tfal tant ħagost waqt il-logħba li r-reazzjoni tiegħu għal gowl li kien għadu kemm għamel spiċċat fuq il-poster tat-turnament. Għallu murtu hinti u dak bl-entużjażmu mar, ix-xutja u daħlu. U ġie il-referi għallu u da feraħ, tant feraħ. Il-fotografi li qabduh jifraħ, għamluh il-banner tal-għada. U tem jesprimi kif attivitajiet ta' din ix-xorta juru li aħna l-kol parti minn dinja waħda u fija rridu nagħmlu mill-aħjar li nistgħu.